Għalina l-insara, il-quddiesa mhix lussu, il-quddiesa mhix show, veru bħalissa qed inwasslu it-trasmissjoni ta' dak li qegħdin nagħmlu hawn illum pereżempju minn il-Knisja Għażiża ta' Santa Katerina magħrufa wkoll bħala ta' San Girgor miż-Żejtun. Imma għalina l-insar huwa importanti li nieħdu sehem fl-ikla tal-mulej. Li l-mulej inaddafna bil-ħnina tiegħu u mbagħad jitmana ġismu u jagħtina nixorbu minn demmu. Għaliex m'għamilx show imma għamel ikla. U allura aħna l-insar għandna bżonn nitolbu ħafna biex kemm jista' jkun malajr. Meta titqaddes il-quddiesa l-poplu ikun jista' jieħu sehem. Mhix lussu, għalina hija xi ħaġa essenzjali, hawn tant servizzi essenzjali huwa tajjeb li aħna nżommuhom u nipproteġuhom. Għalina l-insara l-esperjenza tal-quddiesa flimkien mhux il-qassis jagħmel ix-show jew l-isqof u mbagħad naraw fuq it-television, imma li nkunu flimkien nisimgħu il-Ġesu jkellimna jaqsam il-ħobbs li huwa ġismu magħna, din hija xi ħaġa essenzjali.